Insellem it-telespettaturi tagħna nagħtikom il-kumplament tas-serata t-tajba nilqakom għall-programm ieħor mis-sensiela dak kien żmien. Programm ta' din il-ġimgħa ser ikun programm differenza għal is-ser inmorru sqallija biex niltaqgħu mal-kantanta mistiedna illi għandna illum, kantanta illi ilha tgħix sqallija għal bosta snin. Qed nirreferi għal ħadħli fil-kantanta Carmen Sherry. Qabel nagħtu bidu anke l-intervista nixtieq nirringrazzja lil Virtu Ferries illi ppermessa lagħnuna tagħhom stajna naslu biex nwassulkom din l-intervista. Ħanħalli f'idejn Renato il-kantanta Carmen Sherry. Grazzi Marisa, nsellmu lill-telespettaturi tagħna u fil-fatt illum differenza għaliex ħriġna mill-gżira tagħna, gżira ta' Malta, u ġejna propju fil-gżira tant favorita tal-Maltin, il-gżira ta' Sqallija. U ninsabu propju fil-villaġġ sabiħ ta' Ġarre. Sewwa ta' kemm. Perfett! Insellimlek Carmen Sherry. Jien iż-żebbuġija. Żebbuġija. Kont qed nistennik. Aħjar, għal-aħjar ma jgħidix xi għaxin kellu ngħidha jiena. X'inha żebbuġija. Ekku, kemm minnhom ma naraw Carmen. Irrakkuntanna naqa' l-trobbija tiegħek. L-ewwel nett jiena nirringrazzjakom. Nirringrazzjakom kollha, diretturi l-kulħadd, Marisa D'Amato, grazie, Marisa, u anke lilek Renato li ġejt biċċa triq ġo Sqallija biex jaħasa tagħmel din l-intervista. Ħalli għalmenu l-Maltin jiftakru fija. Onora lija, Carmen. Ekku, allura ekku. L-istorja tiegħi tiġi tibda fil-kant. 63, dejt inkanta fil-63. Il-familja tiegħi kollha Enuni, Ħuti, Naputijiet. Kemm għandek Ħuti? L-ewwel nett jiena ġej minn familja kbira ħafna. Il-mamma u papa kellhom 13 tfal. 13. Imma mbagħad ġejna 7. Jiena dawk is-sitta ma niftakarhomx. Mitu kollha jiena meta twelit jiena kienu diġà mejtin. Ma nafhomx. Tirrakkunta lill-mamma x'kienu Ħuti. U aħna bqajna seba, għandi Ħuti Tewmin, għandi oħti Dorothy, Filippo Żgħir u Michael. Insellmulhom kollha. Si kollha ħasa. U kelli anke l-Filippa l-kbira, però ħalitna snin ilu. Right? Oħti kbira. Kellek persuna li bdietek fil-karriera li għandek illum il-ġurnata? Jiena, l-għajnuna tiegħi kienu il-mamma u l-papa. Enuni ħafna. Għaxina minn dejjem kont rid inkanta, rid inkanta, rid inkanta. L-iskola taħt il-bank tal-danaw kien ikolli s-songs bit-Taljan minn għal ma naf it-Taljan kont nikteb jiena inkanta songs ta' Mina, ta' Kizmin, Claudio Villa, qed insemmi fi 63, right? Anzi, ġifieri long time ago, right? Ma l-papa kien jgħinni ħafna u l-mamma kien jħobbu li jiena nkanta, però ma għadni żgħira ma kontx naf inkanta, ma kontx malma. Spontanju. Spontanju. Però mbagħad ġara li fis-63 jiena kont membru ta' Kattolika. Żgħażagħ Azzjoni Kattolika. Bravo, grazzi. Organizzaw festival u dan il-festival jiena ngħidlek il-bidu u mbagħad naqbes, imma din importanti. Si, si, din importanti ħafna. U dan il-festival jiena kont overage, ma kontx nista' nidħol għax kont għall-età. Alright. Imma jiena l-membri kienu jħobbuni ħafna kienu jafu jiena nistudja waħdi u nkanta u da. Allora jriduni li nieħu sehem, imma mhux fil-festival, jriduni għalmenu anke guest waħda mill-membri. Ok. Min kien il-mużiċista? Il-mużiċista tal-festival kien Maestro Spiro Żammit. Il-grande Spiro Żammit. Spiro Żammit. Sì, il mio maestro. Allora, dan beda jipprova għal-tfall songs, mu jena għallulu il-membri l-oħrajn li jgħu xi waħda li taf tkanta, tixtieq tkanta, tista' tkanta bħala guest. Allura għallhom, kikolli ċans, għax dak iż-żmien kollox live. Kikolli ċans, dan li li x'għamlu Enuni il-membri immun nixtieq il-mużika mingħand karabot ta' diski il-Belt. Ħaduni huma u xtraw li l-mużika li studjaj li kienet il-kore e l-ballo del mattone. E l-ballo del mattone. Rita Pavone. Żewġ kanzunetti popolari italjani. Ħanna Ġofija diġà Rita Pavone, right? U jiena tallimthom sew da u qatt bil-qiegħda warajh
il musicista għad bil-qeda nistenna bil-mużika fidejja biex nistenna kull darba li għad jekk hemm xi ħadd qed jitkanta hemm xi ħadd alright u jiena bil-mużika fidejja nistenna. A un ċertu punto dan maestro idur qal hawnhekk irid xi ħadd jikkanta apparti mit-tfal. Allora jiena qomt mill-ewwel bil-mużika jiena maestru jiena qal li okej, ej, dajli le. Update, għamil li fetaħ il-mużika, għal dak iż-żmien, without mużika, ma tista' tagħmel. Tħallhom il-ġurnata, li tkun ġo studio tregħod. All right. Allora għamil li donaw il-mużika, fetaħ il-mużika, u jien update, inkanta. U jien update nibża update ngħid issa ħajwaqafni, ħajwaqafni, niente, ma waqafnix. Sal-aħħar. Ħajta dejja. Si, għalhom bad-dar qal li għandek xi oħra? Għatlu jwa, xum, il-ballo del mattone. Għadek din importanti li najdax il-Maltin ma jistawx jiftakro ta' l-età tiegħi ta' qed insema tal-età xi żgħażagħ għażja fuq min jiena ġifieri, ma nsabu li jeżisti, jridu jgħidu lin-nannit tagħhom, all right? Ok? All right. Allura, bdejt inkanta ten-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 
Jien t'għandek talent. Ma ninsaqat. Naħseb jiena hawnhekk ikun ngħidilhom anke lit-tfal u di ma ninsijx. Da ma ninsijx. U minn hemm ovvjament imbagħad komplejt ubrej. Ċertu għax imbagħad il-maestro qalli tista' tmur id-dar u tajt il-mamma tiġi għax nixtieq inkellimha. Minn hemm bdiet il-dik tiegħi. Mort niġri d-dar għax kien viċin is-sala ta' Ħażebbuġ dan kien ix-xogħol. U jmort niġri d-dar. Il-mamma miskina qalt ma ġiet. Ġiet alla signor, alla inti trida. Tixti u li tkanta, lui baħna, ħana effittata u dan, inti l-papa jgħina ħafna raġun, Alla tixti li kun taf, tkanta xi, tkanta, però ma tafx, ma tafx li ta' mhix studjata. All right, għatlu, alla tiġiba d-dar tiegħi, dar tiegħi fil-ġima, niftakar kien bil-karozza tal-linja, x'aħna ma kienx tqas karozza. Il-papa ma kienx isu. U l-mamma kienet toħodni dar tej fil-ġimma dar tiegħu. Għal-maestro Zammit. Għal-maestro Spiro Zammit. Spiro Zammit. Il-mio grande. Che lui, u għallimni. Allura kien jallimni ta', per eżempju, biex inkanta soft. Biex inkanta for a restaurant. Biex inkanta in un teatro. Dil-ġimma nistudjaw ek. U ti titkanta ek. Bid-diaframma. Ħames snin. Emilili. Wara xar li jagħmel li l-ewwel lessons għax mill-ewwel update, għax konti inkanta naf, però ma kontx inkanta bid-diaframma, konti inkanta bil-Krismeja. Right? Però mill-ewwel ħadta li wara xar għalli jien għandi show l-Istitut Kattoliku u rrid nieħdu kemm. Dan ix-show kien show kbir, kien hemm Enzo Guzman, Carmen Scambri, kienu qabli daw, kienu diġà kbar il-grande mio amico Enzo. Nafu, Enzo li ma nisperaw il-bambini li jgħinu. Niente, u minn hemm bdejt. U minn hemm kien l-ewwel show tiegħek. Si, hemmhekk qamu kollha bil-wifqa, kollha qamu bil-wifqa, il-biż, u jien kelli song oħra biż, għax jien kontx għadni nibda. Allura tiftakarx kienet il-kanzuni tal kantajna? Niente, kelli l-ewwel tnejn li kelli biż, Renato, Il ballo del mattone. Ma la dia marbuta mattaliani. E certo. Un bandeit is nimità, però ma cosa nimità? Che in automatico li incont is nam al pal. A un certo punto dove hai tu lì anche i giornali, carniceri, Rita Pavone ta Malta. O iena timbro ti hai? Uè. Ma bello, tanti. Fil fazza naslu għalija, ma inti ħadsef diversi programmi televizivi anke Malta. Ċerto, għax un bad Spiro bada joħodni fuq television. È stato sempre Spiro Zammit, che mi portava tutti i programmi, l'inizi tal-programmi Maltin, tal-television ta' Malta, li kienu jibżaw, il-mamma kienet tiġi miħaj, il-manager tal-television kienu jibżaw, jara unizajra. Għalissa diħat jizbalja, u jena kon nitħaw, nintafa, u ma kon nitħaw,
fil program ta' televina dak iż-żmien kollox live. Carmen, kemm kellek 15-il sena? Allura mbagħad għalaqt 15, ċertu, mbagħad 16 għax qed insemmu 63 poi 64 dejjem joħodni kull fejn imur hemm spettakoli importanti, bellissimi, television. Festivals mill-inqas għall-bidu. Mbagħad wara update, per esempio molto a Song Festival, ma kienx jiġifieri għal Spiro. Għax kien għaspiru ma kienx hemm bżonn. Għajta dej bil-karriera u komplejt. Si, mbagħad imma ta' Song Festival kont nieħu. Kellek il-kanzunetta din il-verità. Din il-verità ta' Semi. Bravo ta' Semi Galja, l-altro grande. Ħallina ftit ta' żmien. Għaliex kan nippruvaw nimxu ftit għaliex jiena Lili. Ma jistu Spiro Żammit għallimni is-swing. Mbagħad Semi Galja, meta mbagħad jiena bdejt inkanta ma' kulħadd, Spiro qisu għalli bħalli kieku mur issa. Mur imxi it-triq tiegħek. Eżatt, fetaħlek it-triq. Fetaħli triq, okej, wara ħafna snin. U mbagħad għad anke ma' Semi Galja li bdejt kont inkanta x-xeritin miegħu. U Semi Galja għallimni jazz. Semi Galja era un grande jet, kapito? U jien billi ħafna anke l-istil tal-leħni imur għalda. Jekk tkun kapaċi jħarruġu lek tajjeb, fim? Alla jiena għallimni verament. Għax kon nagħmel is-serati, ix-shows, u fl-istess ħin kien jgħallimni, li għak għamel għalfak, għamelek. Fej kont tagħmelhom is-serati, fej kont. Alla mbagħad bdejt il-Hilton, per eżempju, Lukandi, Roadhouse, dak iż-żmien kienna Roadhouse. Dawn l-iktar importanti da kien. Si, Lukandi u Lukandi u Lenin. Ma kantanti oħra, bar Renato, Mary Rose. Renato anki ċor dei ricordi, għax Renato kien iġirani l-Armada, kien restaurant. E Renato piccolino, jekjarani, għasta tax kem jħu pjeċir li għet insemmi. U kien iġirani, kien għadu ma bedixi kanta sew, kien għadu jħopi kanta. U Helen, oħtu, immu kien jiġi jarani. Mbagħad bdejt ke tramite la signora Valente li għad it-tifel tagħha ma' Valente u r-raġel kienu idu bravi Valente. Dina kienet għamlet ħbib ma' manager għaws għalli li kien jismu Saro Bella. Kienu jorganizza da' manager u koll. Għala kien ħajamel festival da' uġarre u talbet il-Maltin talaba ġibu l-għajd li tista' ġib il-Malti namlu Italo-Maltese. Italo-Maltese. Il-manager għalli nixtan kun il-manager tijek għalli xo ġobtu fil-festival konti rbaħt it-tielet post. L-ewel post kienet repitu Carmen Schembri, la grande Carmen Schembri, perché è venuta, ġiet ukoll. Għandan il-festival? Si, si, Enzo le, ma kien ġi da kis sena, ma kien ġi sena qabel għandikun. Kien sena qabel, kien ġi Enzo. Għax Enzo kien jaf l-Saro Bella. Kien jafu, ok. Allora għatlu, sej għatlu, però rritajt il-papa, mbaz insomma għadna il-papa, għax papa kien għadu ħaj. Il-papa għallu, si għallu, nibata t-tifla, però mux fil-hotels. Allora, ok, jina toqot ma' id-dar tijaj ma' ommi u għandi oħti u nħuħdu xsieba. All right. Deċide, u bdejt niġi għaw. Nel-frattemp, jina kontet inkanta ix-xeritin. Allora jina, billi għawnek Saro Bella kien jisib ħafna xol, jina għawnek dort kullin siċina kolla. Un poj anke dopo Nazalalia, anke nel-nord. Għalix, ix-xeritin kelli kontrat, ma tistax taqbad u titlax fil-ġritu. Allora jina konti mu nitkellem mal-managers u kienu jikkontentawni, jibatuni, per eżempju, kont għamel xahrejn hawnhekk. U jien nibgħat kantanta Maltija. L-hotel. Carmen Vella, niftakar, kien hemm Carmen Vella, brava, mżejja, kien jissostitwix. Si. U jiena kont nagħmel ix-shows hawnhekk u ma kienu jieħdu pjaċir għax jien kont nagħmel il-pubbliċità għax imbagħad il-ġurnali il-gazzetti kun għajni kultant. Mela bella. Għax nitkellem bil-Malti ta' u anke nikteb. U anke nikteb bil-Malti, nikteb bil-Malti u ma niqafx għax ma rridx ninsa. Jiena nikteb bil-Malti għadni. U mbagħad Saro Bella ġibli l-opportunità li mmur nipprova nagħmel audition l-RCA. Italjana, Roma. U morna, ġiet anke l-mamma miegħi.
għax kienet t-tiffirmali jie għax kontadni għandir. U t-tiffirmali kxan. U jena kontadni kem kelli 17 and a half, 18. Ekku. U t-kienet ġiti mamma Ruma. Aċċettawni, għamit l-audition. Għamit l-audition niftakar kienem ħafna kantanti zazax bħali, ta' talent, talent kienu jgħidulhom. U jena kont kantajt, ħavana gila, niftakar preċiż. Those were the days. Those were the days, my friend. We thought they'd never end. Però end, ta? Jispiċċaw. Ma insomma. Għazluni. E meg dew, verament dew kulħat. Il-kantanti stess dew kulħat iċab-ċapli. Ċab-ċapli. Għataraw, ma, ċab-ċapli. Rita Pavoni, ta' Malta. Però jibqaj, da' le, kondejjem. Mendejjem. Sa' un ċertu punt, Renato, jena il-target t'ho detto. Rita Pavone, ta' Malta, kol fejn konti mur, konti li bil forsi inkanta, għata ta' Pavone. Xort, għalla vota għallimt, oħraj, numbat, fejn Italia. Insomma, l-RCA ċettawni, għamil zawġ diski ma' RCA, bruċa ragazzo bruċa, ejna vitabilmente era. Uniftaka li Enzo Dejem kien jgħid li, Carmen, inti l-unika, l-ewwel waħda li ħrixt, dan li ħrixt minn Malta, u għalmenu semmejti il-Malta. Barra minn Malta. Għaxina Maltija, la Malta. Minn ġejt mill-Italja tlaqt. Carmen, sarra li tanti d-dizzewisht, ovvjament, il-lak mizzewġa sa. Issa sanala 40. 48. Għax 47 Emanuel. 47 il-lak mizzewġa. Kultant għandek tfal, Carmen. Jina għandi tnejt tfal, Manuel u David. Manuel Ilgbi, kien anki DJ, ex-DJ, uġi anke Malta bħala DJ, ħadem ħafna Malta, iktar minn 3 snin għamil Malta. It-tnej edin involuti fil-mużika. Fil-mużika, si, huma David huwa kantawtore, mi kanta, bravissimo, parollu mill-ġurnata, huma jaħdmu fl-RTL Milano. Jiexu it-tnejn li huma Milan. Si, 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 huma sound engineer it-tnejn. Għaliex Manuel ġibet lil David miegħu. U ħallewni, ħallewni. Issa David, per eżempju, żgħir żewġ għandu twins, jiena nanna ta' twins. Ah, nepotijiet. Ċertu, il-familja. Qed imxtit il-bogħod. Si, si, si. Ovvjament tgawdihom għaliex bit-teknoloġija tal-lum il-ġurnata. L-amur viċin iktar f'dejjem. Eżatt. Għax lilhom it-tfal għandhom x'veru mbagħad. Carmen, imma mbagħad inti mxejt mort anki l-Kanada. Si, Kanada, e poi jiena qajt anke ma' ħafna kantanti, per eżempju mal-karriera tiegħi. Speċjalment Claudio Villa, per eżempju, m'għaliex nisal Claudio Villa. Claudio Villa però kien qabel Malta, Claudio Villa ġi Malta. U jiena kont ospite u kien hemm anke Tony Aġuż dak iż-żmien, Radio City. Il-ħamrun, Claudio Villa, poi Rocky Roberts, shows mio, Unessi, Jorietta Berti. Kolla kantanti popolari il-Maltini a Fomsi. Certo, a Fomsi il-Maltini. E poi anche presentatori, per esempio Marionina Cannuri, Tarrai, ħafna minn dawni, per esempio, in set of shows l-inkunna Milton. Kellek l-okkazjoni tintaqa' Marita Pavone? Ma kważi da pazz. Taf li Marita Pavone qatt ma ntqaj. Taf li kultant doddaħ. Taf li mamma qatt. Ma kif ma qatt ma tqajt Marita Pavone? Jena għajt il-verità, il-verità. Ma, però qatt ma pruvajt għajt il-verità. Però qatt ma kelli l-okkazjoni. Qatt ma kienem l-okkazjoni. Lilla għalmenu. Għaxina mort l-RCA. U jie kienet l-RCA. Għemmek kienem Gianni Morandi, kolla konna Rom, Patti Pravo, kolla kienu jitru għem biex jirrikordjaw. U jie meta konti nirrikordja, kiet iġi l-mamma miħaj. Għodu fil-kantin ta' l-RCA. U kienu jitlu kolla daw il-kantanti. Kolla konna Rom. Però jena ma konx jien dik li, per eżempju, nħu ritratt magħhom. Qatt ma kelli, allura ma ħafna minnhom intqajt u ma m'għandix anke rikordi. Ma rridx ninsa li jiena preżentajt il-karaoke ta' Ġare. Ċertu parteċipajt karaoke ta' Ġare ma' Fiorello. Ma Fiorello. Fiorello, un amore, che bello Fiorello. Showman ta' vera. Mamma mia, kemm kien l-ani. Si, si, urbat un korpo. Però l-lum il-ġurnata dik għaddejja, Carmen. Si, allura. Xetta għamel l-lum il-ġurnata. Bravo, jiena l-lum il-ġurnata. Fisqallija, tu. Si, si, jiena l-lum il-ġurnata. Un bat bdejt wara dawn da' affarijiet li nxaw naħdem għawnek hotels. I più grandi hotels che c'è, Capo Taormina, tutti Villa Diodoro, tutti ħdamt fihom dawn. U anke Sant'Andrea, l'ultimo, l'aħħar wieħed, Sant'Andrea, l'aħħar xogħol tiegħi kelli 63. Ġifieri l-lum għandi 73, ftakar.
كم 10 سنين 10 سنين نو 10 سنين مبات شامل ومبات نبدا ناتي شي ليسنس بشنين تالاسبيرينسا بركينا ما عنديش ال لاوريا بالفيرما ين عندي اللاوريا تالاسبيرينسا تالاسبيرينسا كل ادما كل بوزيشني وديك امبورتانتي ليك امبورتانتي سيبلي حفنا تيجي فيتشين منو فيرامنت ستودياو الموسيقى و ين له ستودياي ديال كانت كانتاري برو لا موسيقى نو ين نايدا جيفيري l-esperienza tiegħek qed taddiqha lil ħaddieħor. Si, u taf x'għamil. U jiena nara ħafna pereżempju fuq Facebook ifaħruk u jgħidulek grazzi tat-talenti li għaddejtilhom. Si, si, ġejja mia, si, si, ħafna students għadhom s'issa anzi ċempluli ħall-lavori qegħdin inkantaw, però nħossni li jonqosni jagħmluli pereżempju llum il-ġurnata. Però issa nqas mill-kant hija l-età u x'veru. Kellek hit mhux disco hit. Si. Xie sema, Carmen? Malta, għandek raġun. Malta, għalli xina rikordi għajt. Malta ta' Semi u Dorin Galja. Grazzi. Ciao, Dorin. Nishtiq ngħidel anke hello. Anke ciao il-Dorin. I love them so much. Għal-Lavoria, għat ma nisimu xur xin. Ma jien dawk il-persuni li bħal spiru zammietu lina zammietu. Il-Maratijow. Dawk jibqaw demġa qalbi, ok? Din Malta, jina rikordi għajta il-Kanada. Malta ta' Semi Galja. Ta' Semi Galja, Doringa. Si, si, jo għamato, dejjem ħabbej din il-song. Imma ultimament, l-Manuel, it-tifel tiegħi, ejni tagħmilli version ġdida. Għamilli version ġdida ta' Malta. Rajnik fuq il-televizjoni Malti għal-kem mettejxa, u għek għalija, inżilt kemm il-darba, però inti dert ukoll fuq il-televizjoni anki ta' Antenna Siċilja, u stazzjoni italjani, u kollha jfaħruk u jsemmuk, Rita Pavoni da' Malta. Kienet esperjenza sabiħa, Carmen. Segwejthom daw il-filmali, segwejthom u neġġeġ lill-telespettaturi tagħna li txufu daw l-intervisti fuq stazzjonijiet barranin u tissemma Malta. Si, si, mela hija mela. Carmen, kieku namlu sati oħra għandek x'tirrakkonta, naqra mhux ħażin, imma sfortunatament il-ħin huwa kontra tagħna u wasalna biex intemmu din l-intervista. Ringrazzjak. Kien ta' unur kbir għalija u anki għal Mariża li ġejna u nintaqgħu miegħek. Grazzi. Grazzi tal-ilqajtna hawnhekk ġewwa darek f'dal villaġġ ħelu, ġarre. Si, ġarre sabi. Naħseb li hawn semmuti, ma nafx issa, imma dejjem hawn kont, ndur ma' ġarre d-djar kollha, din l-aħħar dar. Di l-aħħar dar. Kif ikollok ċans imma hija żurna naqra. Oh, kemm nixtieq niġjada stess minni. Nittama Malta. Nittama li telespettaturi tagħna ħadu gost fl-intervista li kellna lihom illum. Nixtieq nirringrazzjaw lil Virtu Ferries li wasluna sawhekk sal-għalija. U flimkien ma' Carmen se ngħidu. Aspetta. Aspetta, aspetta, aspetta. Bil-Taljani jew bil-Malti ħanejdu. Però di wara ħarajdi. Inselmilkom Maltin. Inħobkom il-kulħadd. Ciao, issajd li trid. Flimkien ħanajdu? Dak kien żmien.
house tana. Nirringrazzjaw lil dawn il-kumpaniji: Transport Malta, Silvia Bazar, Ride Deal, Gozo Fast Ferries, Window World, Benzina Limited, Eco Resources Limited, Stairway Studio and Academy by Geo De Bono. U grazzi li sponsors personali tiegħi: Ecosline, Beauty Culture Group bil-prodotti Stage Line u Jonka, u Dorian Catania, Ayurveda. Grazzi Renato, grazzi wkoll mill-qalb lill-kantanta Carmen Sherry, u nittamaw li fil-futur qarib narawha f'pajjiżna anke tiġi biex iżżur anke normalment l-irrabat tagħha minħabba s-sitwazzjoni li nisabu fiha qila nistgħu ngħidu ftit tażmin mhux ħażin biex tara lil Malta. Tistima lilek Carmen. Infakkrukom fil-paġna ta' Facebook ta' dakken żmien, hemmhekk isibu l-programmi kollha li wassanilkom sa issa anke ritratti li nkunu ħadna matul din is-sensiela kif ukoll il-programm ta' din il-ġimgħa. Intemmu l-programm tal-lum billi nagħtu tislima lill-kantant ieħor illi m'għadux magħna, il-kantant Joe James, appuntament magħkom għall-ġimgħa d-dieħla fl-istessin. Tislijiet. Il-biznanna mara onesta kienet lesta. Biex tmur il-festa x-xara twil u bil-belkomin x-riħa għanda li tista porti. Il-kantant, prezentatur u awtur Joe James Farrugia twilet ir-raġ ġdid fil-5 ta' Mejju tal-1944 mineta żejra wera interess lejn il-mużika Maltija u kien dilettant tal-karnival. Fil-fatt kien juhu sem f'diversi kompetizzjonijiet tal-karnival u rebaħ uħut minnhom. Joe James prezenta diversi programmi ta' mużika Maltija u l-kanzunetti tiegħu jibqgħu fost l-aktar popolari fosthom il-Buznanna, Toninu Sajjed, X'Jisħana u Malta Rebbieħa. Fis-snin 90 Joe James beda jtella serati mal-kantant Freddy Portelli, il-tnejn għandhom l-istess data ta' twelid. Joe James mit fit-tnejn ta' frar tal-2005 fl-età ta' 60 sena. Kulħadd jixxott ta' manna.